għandna okkażjoni speċjali. Magħna għandna wkoll nixtieq moħbija fil-ġuf ta' ommijiet li ħajjixxiequ l-barka li talbet jom li talab il-missier li qed nitolbu aħna bħala komunità li temmen huma diġà berkina li maħna qed ngħidu jixtiequ li jirċievu mal-barka tagħna l-barka tagħna wkoll għax qed irresquhom lejn. Għalhekk wara it-talbieq tal-figuri qabel ma s-sikra ħafna ħansejjaħ lil-dawn li qed iġortaluna jibqgħu bil-qiegħa x'aħna qed ngħidu tal-Italji jibqgħu bil-qiegħa fil-waqt li aħna noqogħdu bil-qelb. Imbagħad wara l-isqot jinżel bil-bierek lil dawn il-familji. Imbagħad inkomplu bil-Nies. Inqumu bil-wieqfa il-bniedem li jaħfer jirrispetta lilu u jirrispetta lill-persuna li tiġi maħfura minnu. Għalhekk nagħtu bidu għaċ-ċelebrazzjoni ta' Raddi l-ħaj inkantaw flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. U tieżis inġbarna fl-imkien biex inroddu ħajr lill-Alla f'jum
Ġesu li jirxoxta li jqum mill-imwiet u biex nisimgħu l-kelma tiegħu illum li tqawwina u tħeġġiġna biex nikbru fl-imħabba b'xejn, fil-gratuwità. U wieħed mill-modi ta' kif nikbru fl-imħabba b'xejn huwa billi nagħtu l-ħajja. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija ejjew narfu ħtijietna u nitolbu li l-mulej jkollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li Jista' kollox u li l-komputi li jina nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin. Billi ħallejt mirijiet, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġlu u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-oli ta' smewil u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-ftana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Atina, o Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil namlu dak li joġob lilek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. David kellu mitraġun kemm il-darba Sawl ipprova joqtlu, imma hu irrispetta lilu nnifsu u irrispetta lil Sawl. Ħa nisimgħu b'attenzjoni l-maħfra xi tfisser. Dak iż-żmien Sawl qam u niżel lejn id-deżert ta' Sif u miegħu 3,000 raġel magħżula minn Iżrael. Ifittex lil David fid-deżert ta' Sif. U ġie David u Abisaj dejn l-eżerċitu bil-lejl u Sawl kien mindut u rieqed f'nofs il-kamp u bil-lanza tiegħu kienet imwaħla fl-art in-naħa ta' rasu u Abner u n-nies tiegħu mimdudin madwaru. U Abisaj qal lil David: Illum il-mulej reħal għadu tiegħi f'idejk. Ħansamru mal-art b'daqqa waħda bil-lanza tiegħu stess, bla ma nagħtih oħra. Imma David wieġeb lil Abisaj: La toqtlux, għax min qatt mettidu fuq il-mudluk tal-mulej u ħelisa? David ħa l-lanza u l-ġarra tal-ilma minn ħdejn ras Sawl u telqu bla ma ħadd marhom jew intebaħ u bla ma ħadd stembaħ, għax kollha kienu reqdin fuq nasa twila li waqqa fuqhom mingħand il-mulej. David imbagħad qasam għan-naħa l-oħra u qgħad fuq il-quċċata tal-orja fil-bogħod b'wisa kbir bejniethom. U David għajat: Hawn hi l-lanza tas-sultan, ħajjiġi l-hawn wieħed mill-qaddejja u joħodha. Il-mulej irott lil kull wieħed skont il-ġustizzja tiegħu u l-lejjeltà tiegħu. Il-mulej telqek f'idejja llum, imma jien ma rridx inmiet idejja fuq il-midluk tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Birek ruħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha inbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Ngħidu flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej.
U li jaħfer dnubitek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tjieba u l-ħnina. Ngħidu ħanin u twajjeb il-mulej. ħanin, ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija, ma jimxix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma jħallasniex skont ma ħaqna ħżunietna. ħanin u twajjeb il-mulej. Daqs kemm hu mbiegħed il-vant mill-punent, hekk hu jbiegħed minna ħtijietna, bħalma jħenn il-missier għal uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Ngħidu ħanin u twajjeb il-mulej. Aħna l-mażulin tal-mulej, aħna qatt nilbsu il-bniedem tas-sema. Qari mill-ewwel ittra ta' San Paolo Apostlu lill-Korintin. Ħuti, l-ewwel bniedem, Adam, sar ruħ ħajja. L-aħħar wieħed sar spiritu li jagħti l-ħajja. Mhux l-ispiritwali ġie l-ewwel, imma l-ewwel in-naturali u imbagħad l-ispiritwali. L-ewwel bniedem mit-trab u tal-art. It-tieni bniedem mis-sema. Bħalma hu l-bniedem tal-art, hekk ukoll huma l-bnedmin tal-art. Bħalma hu l-bniedem tas-sema, hekk ukoll huma l-bnedmin tas-sema. Bħalma aħna mlibsa ġbija tal-bniedem tal-art, hekk ukoll qatt nilbsu ġbija tal-bniedem tas-sema. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħar lill-Alla. Min iħobbna aktar minn Ġesu? Ġesu ħajtina parir kif ngħixu ferħanin u fil-paċi nqumu bil-wieqfa biex bil-kant tal-Alleluja nilqgħu din l-aħbar it-tajba. Nagħtikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien, hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Imma lilkom li qegħdin tisimgħuni ngħidilkom, ħobbu li dewwa tagħkom, għamlu l-ġejt lil min jobodkom, bierku lil min jisħitkom, itolbu għal min iżeblaħkom. Min jatik bil-ħarta fuq naħħa waħda, dawwarlu wiċċek, ħalli jatik fuq in-naħħa l-oħra. Min jieħodlok il-mantar, anqas il-libsa ma għandek tiċħadlu. Għati lil kull min jitolbok, u min jieħodlok xi ħaġa tiegħek titlobulux lura. Kif tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, hekk ukoll għamlu intom lilhom. Jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jista' jkollkom għax il-midinbin ukoll iħobbu lil min iħobbkom. U jekk tagħmlu l-ġid, min jagħmel ġid lilkom, xi ħlas jista' jkollkom. Għax dan jagħmluh saħansitra l-midinbin. U jekk tisilfu xi ħaġa lil min tistennewh li jroddilkom lura, xi ħlas jista' jkollkom. Il-midinbin ukoll jisilfu lill-midinbin bil-ħsieb li jieħdu lura daqshekk ieħor minn għandhom. Imma intom ħobbu li dewwa tagħkom, għamlu l-ġid, isilfu bla ma tistennew xi ħaġa lura u l-ħlas tagħkom ikun kbir u tkunu wolijiet Alla l-għoli li ju tajjeb mal-ingrati u l-ħżiena. Ħennu
bħalma u ħanin missierkom. Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati, tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u ssibu il-maħfra, għatu u jingħatalkom. Kejl tajjeb marsus meżżes sewwa u imburġat iqedulkom f'ħoġorkom, għax bl-istess kejl li tkejjel intom jitkejjel lilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. U jinsa niprofa niġbru b'sentenza waħda illi għall-aħħar tiegħu il-isem Ġesu. Bħalma u ħalin nismieru. Dimenu tal-art. Imma ġabba, metti ta' Deuteronomju, kapitlu morru għall-oriġinal, alludi illi bih inkiteb il-ktib ta' Deuteronomju nsibu żewġ kelmiet. Ani raħum. Ani raħum. X'ifissru dawn iż-żewġ kelmiet? Jiena qed jitkellem Alla l-missier. Jiena ġuf. Jiena ġuf. Fi kliem ieħor jiena nagħmel dak li jagħmel il-ġuf. Aħna m'għandniex traduzzjoni preċiża, allura it-traduzzjoni li għamilna kienet jiena inħenn. Ħennu għalilna Ġesu bħalma hu ħanin missierkom. Jiena nagħmel dak li jagħmel il-ġuf. X'jagħmel il-ġuf? Il-ġuf joħloq, il-ġuf jagħti l-ħajja, imma l-ġuf ukoll jipproteġi, il-ġuf iħares, il-ġuf imantni, il-ġuf jagħti dak kollu li hu pożittiv, il-ġuf ikennen, il-ġuf igeżwer, il-ġuf iħobb. Il-ġuf jikkomunika il-protezzjoni, l-imħabba, jikkomunika il-ħajja tal-om lil-ħlejqa ġdida. Dan kollu jagħmlu l-ġuf. Dan kollu mhux għajr il-ħnina l-imħabba. U jekk aħna meta nikbru ikollna ftit ħnina, ikollna ftit imħabba, jekk aħna meta nikbru nitalmu nipproteġu, jekk aħna meta nikbru ninġibdu minn xulxejn u nibdew inħobbu lil xulxejn, nibnu relazzjoni, nidħlu fi żwieġ, nibnu familja, kollox beda mill-imħabba li tallimna, li ħassejna, li esperjenzjajna fil-ġuf. Fi kliem ieħor, kollox jibda mill-imħabba oriġinali illi hija l-enerġija ta' Alla. L-enerġija ta' Alla. Interessanti għax Ġesu meta iqabbel l-imħabba mal-ġuf, ma jqabbilx l-imħabba mal-persuna tal-mara, le, mal-ġuf. Jew mal-persuna tar-raġel, le, mal-ġuf. U għalkemm il-ġuf ngħidu li huwa tal-mara, imma huwa l-post. Il-ġuf huwa dak il-post sagru fejn Alla jista' iħobb, iħenn, jagħti l-ħajja, jipproteġi, igeżwer il-persuna sa mill-oriġni tagħha biex imbagħad nibqgħu inħossu dan il-bżonn matul l-esperjenza kollha tal-ħajja tagħna. U allura jkompli Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Irridu nitalmu inħobbu fil-ħajja,
U nħobbu mhux biss bħala impuls istint uman, imma mmorru lilien minn daqshekk. Il-bniedem li jitwielet fil-ġuf, li jitrabba fil-ġuf, mhux biżżejjed li jħaddem l-imħabba li esperjenzja fil-ġuf tommu, jew fil-ħdan tal-familja li fija jkun għex u jkun kiber. Imma kull bniedem irid jitgħallem iħobb bl-imħabba tal-Vanġelu, bl-imħabba ta' Ġesu, biex il-ħajja tkun fil-milja tagħha. U fi ftit kliem ħafna, kif nistgħu niġbru l-Vanġelu tal-lum. Ġesu jiċċellinġjana llum, jiċċellinġjana b'mod qawwi. Jatina skoss kbir, xokk kbir għaliex. Għax jgħidilna biex l-imħabba tagħkom tkun bħal tal-missier, tridu tħobbu b'xejn. Tridu tħobbu b'xejn mingħajr ma tistennew xejn lura. Tħobb u inti tħobb għandek l-istonku tiegħek li jitkemmex, li jinġabar, qed tiddejjaq għax qed tħobb. Dik hija l-imħabba gratuita tal-missier. Inti tħobb waqt li qed tħobb qed tbati għax qed tħobb. Ma tfittex l-ebda ritorn għall-att ta' mħabba li inti tagħmel. Din hija l-imħabba ta' Alla. U għalhekk aħna ma nħossuniex f'sintonija 100% ma' din l-imħabba, għax din mhix l-imħabba tiegħek, mhix l-imħabba tiegħek. Din hi l-imħabba ta' Alla. Għalhekk ta' ġofina kultant jitqalleb meta nippruvaw nħobbu b'dan il-mod. Għax qed nagħmlu xi ħaġa li aħna bil-ħila tagħna biss, bil-qawwa tagħna biss, bis-saħħa tagħna biss kieku ma nagħmluhiex. Imma din l-imħabbi importanti ħafna fil-ħajja tagħna. Qegħdin hawn naħdu niċċelebraw il-ħajja, niċċelebraw l-imħabba, niċċelebraw il-ġuf. Irridu noqogħdu ħafna attenti. Għaliex? Għax minkejja dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li qegħdin nagħmlu, minkejja dan il-ferħ li qegħdin inġarbu, mingħajr ma nindunaw, nistgħu bil-mod inħejju għal soċjetà rrieda, inħejju għal soċjetà li flok li tagħti l-ħajja, flok li tkun ġuf, tispiċċa qabar. Soċjetà li flok li tħobb tħenn tader, tispiċċa teqret, tispiċċa tkisser. Tgħidu li kif? Ara taħsbu li l-abort jew l-eutanasja isiru mill-lejl għan-nar. Ara taħsbu li mentalità tinbidel bħal switch. Il-mentalità tinbidel bil-mod. U il-mod kif naġixxu aħna, il-mod kif niddeċidu aħna, jibda ħejji mingħajr ma nindunaw biex imbagħad fl-aħħar l-abort, l-eutanasja jidħlu mingħajr l-ebda problema. Tgħidu li kif? Araw inkunux ġewf, araw jekk inkunux ġewf. Jekk lill-anzjan, jekk lil dak li ma jiflaħx, lil dak li m'għadux kapaċi jipproduċi, nibdew nwarbuh fil-ġemb bil-mod. L-ewwel nitfuh f'kamra differenti u ma jibqax fiċ-ċentru tad-dar biex ma jagħtix fastidju. Imbagħad bil-mod naqalgħuh il-barra. L-ewwel forsi l-isptar għax għandu bżonn. Imma mbagħad biex ma jkunx xkiel imbeduh iktar minna ħalli jieħu ħsibu xi ħadd ieħor. Ejduli intom jekk aħna bil-mod mingħajr ma nindunaw, inkunux qegħdin inħejju biex hu jew ta' madwaru bid-distakk affettejf li jkun inħoloq jistaqsu jgħid. Jiena qiegħed Jiena għalfejn qiegħed. Xi skop baqali biex ngħix. Tgħiduli imma mhux kulħadd jista' jżommu d-dar lill-anzjan u lill-marit, veru, mhux kulħadd. Imma jien nerġa' nistaqsi, nagħmel mistoqsija. Imma veru li jien ma nistax inżommu d-dar, imma veru ma nistgħux niftehmu kif se nieħdu ħsiebu,
Imma veru għandna daqshekk bżonn ta' ħinijiet twal ta' xogħol, għax inkella mmutu bil-ġuħ, inkella ma nħallsux id-djon biex m'għandniex ħin għal dak li ta' ħajtu, għal dik li ta' tħajjita għalina. Imma veru, jekk kienu veru, mexxi. Ibqa' miexi. Imma jekk mhux veru, staqsi lilek innifsek. Staqsi lilek innifsek jekk intix bil-mod il-mod. Qiegħed tibni qabar jew tibni. Jekk aħniex bil-mod il-mod, inħejju s-soċjetà tagħna biex jasal momentu tgħid isma' l-eutanasja. L-istess l-abort. Ara taħsbu li l-abort se jiġi kemm infaqqgħu subajna, ma bil-mod il-mod dieħel l-abort. Jidħol l-abort bil-mod il-mod. Għaliex? Xi reazzjoni aħna jkollna quddiem il-wilt, quddiem it-tfal. Kif qegħdin inqisuhom it-tfal? It-tfal li anki għandna fil-ġew forsi bħalissa. Huma rigal, don ta' Alla, jew inkella ippjanajtu jien, kif rittu jien, meta rittu jien, kif derli jien, iktar u iktar il-lowm bl-inġinierja ġenetika. Tgħidu li xemm ħażin. F'dan kollu donnu apparentement m'hemm xejn ħażin, imma fil-fatt minn taħt qed tiġri xi ħaġa li maħniex nindunaw bija. X'inhu jiġri? Jekk it-tarbija inġiba u ma nġibiex, il-kriterju jkun kemm se nkun sew jien jew le, jekk it-tarbija tiġi sempliċement tissodisfa il-bżonn tiegħi u ta' żewġi, jew il-bżonn tiegħi u ta' marti, jew il-bżonn tommi u ta' missieri. U nieqaf hemm jekk it-tarbija hi sempliċement oġġett li jissodisfali jew le il-bżonnijiet tiegħi, jien bil-mod il-mod qiegħed inħejji għall-abort. Mhux tiegħi, għal din il-mentalità. Għaliex? Għax illum it-tarbija hi bżonn, għandi bżonna jien biex timlili qalbi, biex timlili s-sens ta' maternità u l-bżonn ta' maternità li għandi, imma l-kriterju huwa il-bżonn tiegħi, għada it-tarbija ma jkollix bżonna, allura biex nimla bl-istess mod bżonn tiegħi, sodisfazzjon tiegħi, jekk il-kriterju huwa jien, ngħid it-tarbija issa le. Ippruvaw riflettu naqra liema linja, liema triq qegħdin nieħdu. Mhux tant fid-deċiżjonijiet prattiċi inżomm xi tarbija jew le, mhux hekk. Imma fil-mentalità li bil-mod il-mod qegħdin noħolqu. Ma iktar, jekk it-tfal tagħna u s-soċjetà, hawnhekk tidħol responsabbli s-soċjetà in ġenerali, jekk it-tfal tagħna, it-trabi tagħna, qegħdin inħossuhom bħala xkiel meta għadhom żgħar, għax ma nistgħux noqogħdu magħhom, għax niddejqu magħhom, għax il-pressjoni tax-xogħol ta' min iħaddimna tfixkilna milli nibqgħu magħhom. U allura nipparkjaw minbeduhom bil-mod il-mod mill-familja. Inkunu qegħdin nidħlu dejjem iktar f'din il-mentalità li t-tfal mhumiex persuni tal-istess rispett u stima li jien nixtieq li jkolli jien, le, imma tfal jispiċċaw sempliċement oġġett kif semmejna diġà li jista' jissodisfa jew ma jissodisfax il-bżonnijiet u l-ħtiġijiet tiegħi. Allura l-Vanġelu tal-lum li huwa bbażat fuq mħabba gratuita, fuq l-imħabba b'xejn lejn il-persuni. Huwa importanti għalina issa. X'jiġifieri tħobb kif qed jitlobna Ġesu illum. Tafu x'jiġifieri? Illi meta niltaqa' miegħek jien, meta niltaqa' miegħek u miegħek, jien inħoss li iltqajt ma' min ma' persuna tal-istess dinjità bħali, preċejs, la inqas u laqqas iktar. Imma aħna mingħajr ma nindunaw l-ewwel wieħed jien.
Meta niltaqa' ma' xi ħadd, x'nagħmel? Nikklassifikah dan inqas minni jew ola minni. Il-valur tal-lum huwa sfida kbira. Illi nrid inqis lil kulħadd. Ibda mit-tarbija fil-ġuf. Sa dak l-anzjan li hemm marid bid-dimenza ma jafx li hu ħaj. Irid inqis lil kulħadd bl-istess dinjità li nixtieq li niġi stmat bija jien. Jekk nimxu b'dan il-mod, kif iħares lejna l-missier tagħna tas-sema. Jekk nimxu b'dan il-mod, nibdew bil-mod nimlew l-oqbra li qegħdin nħaffru. Nibdew bil-mod inkisru il-magna tal-qerda li s-soċjetà tagħna qed iddaħħalna fiha mingħajr ma nindunaw. U verament, dak li qal Ġesu jista' jkun possibbli. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom li hu fis-smewiet. Ani raħum ħalli nkunu l-kol kemm aħna ġuf, ħalli ngħinu l-kol kemm aħna il-kultura tal-ħajja u qatt tal-mewt. Credo. Missier mill-liber, li meqjum u werġa' flimkien mal-missier u mal-liber. U li tkellem f'hom il-profeti. Il-Knisja Qaddisa, Kattolika, Apostolika. U sejt il-ħajja, ejjew b'fiduċja nresqu t-talbiet tagħna. Mulej, il-ħajja hija don prezzjuż mogħti minnek lil kull persuna umana. Għamel li tkun imħarsa u onorata fl-istadji kollha tagħha, mit-tnissil fil-ġuf sal-mewt naturali tagħha, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ismek kbir mulej u kbar l-emejjel tiegħek. Natuk ħajr għal grazzja kbira li tajt lil ħafna ġenituri Maltin u Għawġin li jkunu miegħek fit-tnessil tat-tarbija li jogħġbok tagħtihom. Bierek nitolbuk in-nisel Malti u bierek kull ħajja umana li jogħġbok issawwar, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, sedda u kabbar il-ħajja umana fil-ġuf ta' kulhom. Iqaf magħha fil-ħtiġijiet kollha. Ħarrisha minn kull ħsara u tiġrib. Wassala bil-grazzja tiegħek sa twelid tagħha u kompli ħsieba f'kull waqt ta' ħajjita, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, iqaf mal-istaff mediku kollu sabiex fil-prattika u d-deċiżjonijiet tagħhom iħarsu dejjem id-dinjità ta' kull persuna umana. Għati nitolbuk id-den lill-mexxejja ta' pajjiżna biex jaħdmu dejjem id fit miegħek favur il-ħajja fartna u lilien minna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, bierek bil-paċi tiegħek lil tant familji li tilfu t-tarbija jew jixtiequ li jkollhom tarbija. Għamel li jikbru fl-imħabba tagħhom lejn xulxin u lejk.
nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Issa dawk li sa jirċivu l-barka jibqgħu bil-wieqa fil-waqt li aħna il-kumplament tal-komunità noqogħdu bil-qiegħda. Issa ħassir it-talba tal-barka imbagħad l-isqof jgħaddi wibierek lil dawk il-koppji l-ommijiet li qegħdin iġorru tarbija. Jibqgħu bil-wieqfa huma biss. U Alla, awtur ta' kull ħajja, birek nitolbuk lil din it-tarbija fil-ġuf ta' omma. Ħarisshom f'kull waqt u għatihom twerid b'saħħtu, ħajkunu sinjal ta' twerid mill-ġdid tagħna li għad iseħħ f'lena dejjiemi tas-sema. Mulej, lil dawn l-ommijiet tajthom li jaslu għal ferħ kbir li jlisnu tarbija. Għatihom il-faraġ fl-ansjetajiet tagħhom u rrieda soda li tmexxi l-uliet ġodda tagħhom fil-modijiet tas-salvazzjoni. Osit ta' żminijiet, int li għażilt lil dawn l-irġiel biex jarfu l-grazzja u l-ġieħ li jkunu missirijiet, għatihom il-kuraġġ b'din ir-responsabilità ġdida u għamel minnhom eżempju ta' ġustizzja u verità għall-uliet tagħhom. Mulej, żejjen lil dawn il-familji b'imħabba sinċira u dejjiema, issa li qed iħejju ruħhom biex jilqgħu fosthom lil tarbija ġdida. Int li qiegħed fil-qlub tal-bnedmin, rieda tajba, sens kbir ta' staġib u qima għad-don ta' ħajja ġdida. Imla lil din il-komunità bil-fedeltà għat-tarim tal-Vanġelu u għati lill-membri tagħha rieda mġedda li jaqsmu fil-formazzjoni spiritwali ta' dan il-wil ġdid fi Kristu il-feddej tagħna li jgħix jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Issa kif jispiċċa d-berik ħankomplu bil-sakrifiċċju tal-qudiesa nfakrukom li l-ġabra tal-lum ħatkun ġabra għal-Papa biex aħna ngħinuh min-naħa tagħna biex jagħmel il-karità ma' dawk li aħna ma nafuhomx imma li hu għandu kuntatt magħhom. L-aljenazzjoni tagħna minn Alla tal-jenana mit-tarbija fil-ġuf u mix-xieħ li qiegħed magħna. Għalhekk issa dalwaqt nagħmlu l-offerta tagħna nfusna inkomplu bis-sakrifiċċju tal-qudiesa mal-ħobs u l-inbid noffru lilna nfusna. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu fi ġibitek tajta dan li ġerna fulek. Frotta d-dirja u xogħol il-bida minn jissir għalina x-xogħol. Il-qana mulej Alla Inqumu bil-wieqfa. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħajjilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek biex is-servizz tagħna jkun joġbok kif inhu dmirna. U fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin noffru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswirna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Ħanerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax int fil-ħdina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina. U rittu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis il-mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewit l-art minn lija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewit. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fl-ola ta' smewit. Qaddis tassew int mulej. Inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, radd il-ħajl, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ l-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Dal-kalċi inħabru l-mewtijek u lej samatiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Il-Kardinal Marju, l-Isfijiet Charles u Joe, l-Isfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek li għalihom qed nofrulek din l-Ewkaristija, Franġisk u Marija Assunta Kordina, li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li trid inti kif fis-sema hekk dafnar. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna d-nubitna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrid, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salta l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li intrid fija, inti tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għattu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Ġesu ġej ġewwa fina. Ġesu kieku ma tafx li aħna nistgħu naslu bl-għajnuna tiegħek li naħfru, ninsew, impattu d-deni bil-ġid. U dan għax tridna verament ferħanin, kieku ma kontx titlobilna din illum. Ejja Ġesu, għallimna inħobbu bil-verità u naħfru minn qalbna. Nsejt qarben jibqa' bil-wieqfa, jqum bil-wieqfa. Ġejjin is-saċerdoti.
żmien fis-snin. Nerġgħu nfakrukom li wara l-barka li jagħtina l-sof dawk il-koppji li qed jistennew tarbija jitelgħu fil-kappella biex flimkien ngħidu tliet Avamriet il-Madonna mbagħad wara nieħdu ritratt tal-okkażjoni min irid biex jibqa' tifkira. Nitolbu. Umu bil-wieqfa. Nitolbuk u Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ċevejna r-ran fil-misteri qaddisa li ċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Xtieq nirringrazzja hawnhekk lil dar Giuseppa De Bono li kull sena tieħu ħsieb torganizza din l-Ewkaristija imma mhux biss ta' tħejjija tal-għajnuna u s-sapport li jagħtu lil dawk li jkunu se jweldu lil dawk li jkollhom tarbija u anki lil dawk li minħabba xi raġunijiet jew oħra, xi raġuni jew oħra isibuha bitqila biex ikollhom tarbija. Jekk il-mulej ikompli jgħinhom fil-ħidma tagħhom, nitolbu għalihom biex il-mulej ikompli qawwihom u jagħtihom aktar membri fil-grupp tagħhom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Nibdew nersqu jekk joġobkom il-koppji, nibdew nersqu lejn il-kappella. Il-koppji li qed jistennew tarbija.
Tiju tersqu ftit hawnhekk ukoll ħalli jidħlu. Ersqu tibżgħux. Ersqu hawnhekk. Għodux fil-ġenb biss. Idħlu ersqu hawnhekk. Ersqu iktar tibżgħax, ersqu, ma jimpurtax għax timlew hawnhekk. Ersqu, purtax. Thank you. All right. Tajib ħafna. Mena se nitolbu 3 Ave Marijiet lil Madonna l-bżonnijiet tagħkom mod partikolari għal bżonnijiet tal-hom. Hekk nirrakkomandalkom l-irġiel issapportjawhom kemm tistgħu. Ġifieri issapportjawhom kemm tistgħu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, għalna l-grazzja noħorġu minna mingħajr ħtija. Awguri mill-qalb lil kulħadd. Awguri, nawguralkom ħodt minkom nafkom kursijiet tal-arajjes allura. Awguri.